Wasanna għall-aħħar feature fis-sensiela mill-biblioteka fejn ippruvajna nagħtu dak l-arfien li jsoqilha din il-Biblioteka Nazzjonali. Biex xieraq illum għandna magħna lill-Librar Nazzjonali ta' Malta, is-Sur Oliver Mamo, illi miegħu se nitkellmu dwar digitization. Mela, digitization primarjament issir biex nieħdu ħsieb dak kollu li huwa oriġinali. Ġifieri jaf għandek dokumenti li huma fraġli ħafna jew ta' valur. Pereżempju, ta' min insemmi fejn tidħol fraġilità ta' dokument jew ta' pubblikazzjoni. Ta' min nista' nsemmi pereżempju gazzetti. Gazzetti ikunu printjati fuq karta li ma tantx hija permanenti, allura bil-mogħdija ta' żmien bdiet tisfar tiġi brittle bl-Ingliż u faċli titfarrak meta tiġi użata bl-idejn. Teknoloġija qabel kienet li ntuża l-microfilm. Jittieħed ritratt, il-prinċipju huwa l-istess fid-dinja moderna tas-seklu 21 qed nitkellmu issa fuq digitization kollox virtwali. Għandek eżempju wkoll fejn nagħtu din il-kopja li ssir bil-digitization mhux l-oriġinal pereżempju minħabba valur tal-oġġett għax ma tistax tħallih biex ngħidlek fl-idejn. Pereżempju fosthom nista' nsemmi Nostradamus, għandna l-first edition hawnhekk ta' Nostradamus u dan id-daqs tiegħu tant huwa żgħir li trid kif jgħid il-Malti trid toqgħod isek bħal seqer kieku fuqu u meta tikkunsidra kemm hawn ftit kopji fid-dinja ġifieri ta' min li biex tipproteġih u jkun aċċessibbli mbagħad għal ġenerazzjonijiet fil-futur noffru kopja tiegħu milli l-oriġinal fis-sala tal-qari. Każijiet oħrajn jiġifieri dokumenti ta' importanza storika kbira, speċjalment fil-kuntest lokali għal Malta bħal huma dokumenti mill-Arkivju tal-Ordni ta' San Ġwan, jew fraġilitat niftakar ukoll pereżempju d-dokument wieħed mill-eqdem fil-fatt dokumenti li għandna ta' importanza kważi tista' tgħid Ewropea, jekk mhux mondjali, il-dokument aħna nirreferu għalih bħala ta' Pascal. Dak huwa ċ-ċertifikat tat-twelid biex ngħidlek tal-Ordni ta' San Ġwan fejn tidħol il-Knisja Kattolika. Allura eżattament il-proċess ta' digitization x'involvi? Mela l-proċess ta' digitization pratikament għandek kamera ta' ritratti li qed tiġbor qed tikkapċerja ritratt u dak ir-ritratt mill-lat tal-istudju tagħna jiġi editjat biex tiġi paġna kull ritratt ikollu ġifieri paġna waħda u mbagħad da jiġi uploaded fuq portal online. Fl-istess ħin ikun hemm min qed jiġi dak il-materjal qed jiġi katalogat ħalli l-riċerkatur u jew dilettant li jħobb ifittex fuq l-istorja ta' Malta u anki dik Ewropea ikun jista' jfittex. Jew b'mod tematiku meta għadu fil-bidu tar-riċerka tiegħu għadu qed ifittex fuq tema, għadu ma jafx b'citations eżatti li jirreferi għal dokumenti. Jew inkella meta jkun wasal fit-tieni fażi tar-riċerka tiegħu fejn jaf eżattament x'dokumenti għandu bżonn, ikun qed ifittex permezz ta' titlu tad-dokumenti jew tal-ktieb l-awtur, annu u dan. Jiġifieri inti għandek l-katalogar u l-istudju li pratikament hija fotografija.